Qari mill-Ktieb tal-Eżodu. F'dak iż-żmien Alla tkellem u qal dan kollu lill-poplu. Jiena hu l-mulej Alla tiegħek li ħriġtek mill-art tal-Eġittu, minn dar il-jasar. Ma jkollokx allat oħra għajri. La semmix l-isem tal-mulej Alla tiegħek fix-xejn, għaliex lil min isemmi l-isem tiegħu fix-xejn, il-mulej ma jħallihx bla kastig. Ftakar f'jum is-sibt u qazzu. Weġġaħ lil missiera kull ommok sabiex jitkatru jiemek fuq l-art li l-mulej Alla tiegħek jagħtik. La toqtolx, la tagħmilx adulterju, la tisraqx, la tagħtix xhieda giddieba kontra għajrek, la tixtieqx dar għajrek, la tixtieqx il-mara ta' għajrek, il-qaddej jew il-qaddejja tiegħu, l-oġol jew il-ħmar tiegħu u xejn minn kull ma għandu għajrek. Mulej, inti għandek il-kliem tal-ħajja ta' dejjem. Il-liġi tal-mulej perfetta u tagħti il-ħajja. Ix-xhieda tal-mulej isewwa u tgħallem lil min ma jafx. Mulej, inti għandek il-kliem tal-ħajja ta' dejjem. Il-preċetti tal-mulej dritti u jferħu l-qalb. Il-kmandament tal-mulej safi u jdawwa l-għajnejn. Mulej, inti għandek il-kliem tal-ħajja ta' dejjem. Il-biża tal-mulej sinċir u jibqal dejjem. Il-ġudizzji tal-mulej sewwa u msett qal kollox. Mulej, inti għandek il-kliem tal-ħajja dejjem. Huma eżes mid-deb l-aktar fin. Oħla mill-għasel u mill-qtar tax-xhieda. Mulej, inti għandek il-kliem tal-ħajja ta' dejjem. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lill-Korintin. Huti. Il-Lut jitolbu s-sinjali u l-Griegi jfuċċu l-erf, imma aħna nxandru l-Kristu msallab. Skandlu għall-Lut u blu għall-Griegi. Iżda l-dawk li huma msejħin sew Lut sew Griegi, Kristu għall-qawwa ta' Alla u l-erf ta' Alla. Għax il-bluwa ta' Alla hija għarfa iktar mill-bnedmin u d-djufija ta' Alla hija aqwa mill-bnedmin. Glorja u tifħir lila Kristu. Alla hekk ħab lid-dinja li tal l-ibnu l-waħdieni biex kull min jemmen fih ikollu l-ħajja ta' dejjem. Glorja u tifħir lila Kristu. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Kien qorob lejl tal-Lut u Ġesu tela Ġerusalemm. Fit-tempju sab min qiegħed ibih barrin, naċ u ħamiem, u min kien bil-qeda jsarra fil-flus. Għamel sawt mill-ħbula u keċċihom il-koll il barra mit-tempju bin-naċ u l-barrin tagħhom. Xerret il-flus ta' dawk li kienu jsarfu u qalbilhom l-imwejjed. U lill-bejjija tal-ħamiem qalilhom: Werbu dawn minn hawn u dar missieri tagħmluhiex dar tan-negozju. Id-dixxipli ftakru f'dak li kien hemm miktub fl-Iskrittura. Il-ħeġġa għal darek fnietni. Imbagħad il-Lut qabdu qalulu: X'sinjal se turina li inti tista' tagħmel dan? Ġesu weġibhom: Ħottu dan it-tempju u fit-3 ijiem jien nerġa' ntellgħu. Għalhekk il-Lut qalulu: Dan it-tempju ħa 46 sena biex inbena u insettellgħu fit-3 ijiem. Iżdu tkellem fuq it-tempju tal-ġisem tiegħu. Meta mbagħad qam mill-imwiet, id-dixxipli tiegħu ftakru f'dak li kien qal u hemmnu fl-Iskrittura u fil-kliem li kien qal Ġesu. Waqt li kien Ġerusalemm għall-festa tal-Għid, kien hemm ħafna li jemmnu f'ismu billi raw is-sinjali li kien jagħmel. Imma Ġesu min-naħa tiegħu ma kienx jafda fihom għax hu kien jaf lil kulħadd u ma kellux bżonn min jagħtih xhieda fuq il-bniedem għax hu stess kien jaf x'hemm fil-bniedem. Wasalna fit-tielet ġimgħa tar-Randan u llum Ġesu jitla' Ġerusalemm biex jiċċelebra l-Għid. L-Għid ifesta l-udija li tfakkar il-jum li fih il-Lud ġew mħarsa mill-korla ta' Alla li laqtet lill-Eġizzjani. Dan wassal lill-Eġizzjani biex sa fl-aħħar jagħtu il-ħelsien mill-jasar lil-Lud u jħalluhom jitilqu. Kien jum kbir ta' festa u fuq hekk jitkellem l-ewwel kmandament fl-ewwel qari: Jiena hu l-mulej li ħriġtek mill-art tal-Eġittu
minn dar il-jasar. Għalhekk, meta Ġesu daħal Ġerusalemm u mar fit-tempju fejn in-nies kienet qed titlob u trott ħajr lill-Alla. It-tempju kien post importanti ħafna l-lut, kien il-qalba tal-komunità kollha, il-post fejn setgħu jqimu lill-Alla u jħossuhom qrib tiegħu, post fejn jgħallmu u jitalmu u ċ-ċentru tal-ħajja tal-poplu ludi. Imma meta Ġesu wasal hemm ma ħax pjaċir b'dak li ra, għamel sawt mill-bula u beda jgħajjat mal-bejjija kollha u jkeċċihom, anki li mwejjed qalbilhom. Għaliex kien daqshekk irrabjat Ġesu? Jew nerġgħu niftakru fl-ewwel kmandament. Jiena hu l-mulej Alla tiegħek, ma jkollokx allat oħra għajri. In-nies fit-tempju kienu nsew lill-Alla, u għajjeċ oħra bħal flus kienu saru l-aktar ħaġa importanti f'ħajjithom. Saru l-Alla tagħhom u dan Alla ma ridux. Huwa tagħna l-10 kmandamenti u batilna lil Ġesu għax ridna nisimgħu lilu biex nistgħu nkunu qrib tiegħu. Imma Ġesu nnifsu huwa t-tempju l-ġdid, il-mod ġdid kif naslu għand Alla. U biss jista' jaqta' l-għaġġ bla tarf tagħna għall-imħabba għax Alla hu etern. Dan ir-randan jew nirsqu aktar qrib tiegħu billi nieħdu sehem fis-sagramenti, il-quddiesa u speċjalment l-Ewkaristija. This Maltese translation was produced in collaboration with the Church in Gozo. Don't forget to like, subscribe, and support this channel on Patreon using the link in the description. Thanks for watching!